4, 3, 2, 1. Nilqawkom eżis telespettaturi, eżis daw kollha li intom issegwu hawnhekk River of Love fuq dan iċ-channel ta' River of Love Christian Fellowship live streaming minn Malta. Illum għandna messaġġ li nemmen li ħajmissilkom qalbkom u segwu b'qalb miftuħa b'moħħ miftuħ għall-kelma tal-mulej u dak li l-mulej għandu li ħajtkellem il-qaddejja tiegħu il-mara tiegħi Marjella, pastor miegħi f'din il-Knisja tal-poplu Talla, prezzjuż Talla ta' River of Love. Halleluja, fidejk Marjella. Laħwa, iċ-ċabċipa nixrikom tatwa vera l-mulej u mux li u senajdilkom għalfejn. Fuq xiex kantajna l-lum. U jina u Matthew l-grupp zgur ma ftemnix. Fuq xiex kantajna l-lum. Purify my heart. Is-Salmi 121 minn vers 1 sa 2 minn irrid imurem jgħidan: Nerfa' jnejja lejl għolijiet, imnejn se tiġi l-għajnuna tiegħi. L-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. U qabel ma kellimtkom illum, kont żgur illi għamilt jiem, ġimgħat, xhur, immur fl-għolijiet, infittex wiċċ il-mulej biex nara fuq xiex irid ikellimna llum. U nemmen li m'hemm xejn kombinazzjoni għaliex il-mulej kellimni u qalli li għallum hemm bżonn niġi u nallimkom fuq kif tippurifikaw qalbkom. Amazing. Natuħ ċabċipa għall-mulej. Il-mulej jaf kollox. U għalek meta bdejna nkantaw il-mulej kien kuntent ħafna x'aħna stess qed ngħidulu ippurifikanna qalbna. Imma fir-realtà ma nafux u ma konniex nafu x'qegħdin inkantaw. U għalek ħassejt l-Ispirtu Talla f'dawk l-għolijiet il-fuq minn kulħadd fejn ma kontx nara nies assolutament. Bdejt inħossni naturalment flimkien mal-pastor għax jiena qiegħda taħt l-awtorità tiegħu u nixtieq nirringrazzjah anke ta' din l-opportunità li tani biex nitkellem illum. Iva anke jien nirringrazzjah tal-opportunità la volja martu. Darba niftakar li kont qed nisma' il-Ministeru ta' Pastor Alf Lukaw u l-mara tiegħu l-ewwel ħaġa li għamlet kienet li tirringrazzja lill-pastor tagħha lil żewġa ta' din l-opportunità li ma naħduhiex for granted għax meta aħna nkunu taħt l-awtorità il-mulej ibrikna. U għalhekk qed ngħidilkom illum li meta kont immur f'dawk l-għolijiet, kont inħossni flimkien ma' żewġi wkoll qisni ma' seħ. Meta kien imur il-bot min-nies u kien ifittex wiċċ il-mulej u ġie lura bil-kmandamenti. U l-lum laħwa, ġejt lura b'dak il-kmandament tal-mulej għal-ġurnata tal-lum. L-Ispirtu Talla ma jinbidel qatt. U l-Ispirtu Talla dejjem jgħidilna fuq kmandament wieħed li nħobbu lil xulxejn bħalma ħabna hu. Imma speċifikament kif. L-ewwel irid ikollna din il-qalb pura u ħassejtu jgħidli binti, mur għajdilhom. Mur kellimhom fuq it-trasparenza tal-Ispirtu tiegħi. U l-ewwel ħaġa li għamilt kienet li fittext din il-kelma trasparenza, jew bl-Ingliż jgħidula transparent. U fil-vokabularju fid-dizzjonarju sibt illi it-trasparenza huwa materjal li ħalli id-dawl jgħaddi minnu biex l-oġġett illi aħna naraw ċar. Intom tafu laħwa bħali li dan l-aħħar tkellimna ħafna fuq il-maskri. U kieku jkolli ngħidilkom u nurikom dan it-tip ta' maskra. Taħsbu li kieku nilbsuha hekk se nkunu trasparenti? U jekk nilbsu din it-tip ta' maskra, inkunu trasparenti. Jekk jew hekk asnaf kif tilbisha hekk. Inkunu trasparenti. Liema tip ta' maskra l-mulej ridna nilbsu llum? Jekk nilbsu l-ewwel waħda żgur ma jidher xejn. Jekk nilbsu t-tieni waħda hija xi ftit trasparenti. U nista' b'xi mod jew ieħor naraw x'hemm fil-wiċċ u x'hemm minn ġewwa. Imma taħsbu li l-mulej iridna qudiemu immorru b'maskra
Mhux qed nitkellem fuq il-maskri naturali li l-gvern għalinna biex nilbsu bħala prevenzjoni tal-mart m'għandux jaqsam man xejn. Imma qed nitkellem fuq il-maskri li l-Knisja u anka d-dinja tagħmel meta tiġi titkellem mal-mulej. U taħseb li hija bħal dik l-arusa illi għamlet il-makeup, intaqat mal-arus tagħha l-ewwel darba, mal-boyfriend insomma l-ewwel darba, u da xirra daqshekk sabiħ ġennen. U qal wow xi ġmiel, għamlet il-makeup u għamlet milli seta ċara setjatu minn kollox biex jara sabiħa. U dan il-ġuvni qal wow xi tfajla di. Raġan taqa' magħha t-tieni darba, raġan taqa' magħha t-tielet darba u r-raba' darba. U tant tiġġennen bil-ġmil tagħha li ddeċida li jiżżewweġ ta' malajr. Wara li żżewweġ, naħseb ħafna minnkom smajtu għadi l-istorja, forsi ċajta wkoll. It-tfajla bdiet tneħħi l-parrokka, bdiet tneħħi x-xedaq, bdiet tneħħi l-makeup, bdiet tneħħi kull ma kellha artifiċjali, id-dwiefer, il-ħwejjeġ u dak kollu li hu fajneh kien jara sabiħ. U x'in filgħodu ra fid-dawl dal-arus twerwer. U tant twerwer li ħarab jiġri minn dik l-arusa u mar fit-tribunal biex iġib l-annullament. Għax qallhom jiena ġejt tradut bil-ġmiel ta' din it-tfajla li ma kien ġmiel xejn. U qed ngħidilkom din l-istorja l-aħwa. Għax l-arus ħanikkomparawh ma' Ġesu Kristu. Li ħafna drabi aħna nagħmlu l-makeup, nilbsu l-maskri u nħossuna sbieħ quddiem il-mulej għax ħanintaqgħu mal-arus ta' ħajjitna. U naħsbu li ħanitqu bl-arus. Imma l-arus ma jarax l-affarijiet kif narawhom aħna. L-arus ta' ħajjitna li huwa l-mulej Ġesu iżżewweġ lill-arusa tiegħu kif għamel dal-arus li jiena semmejtilkom. Imma kien jaf li ħajjiżżewweġ arusa li għalkemm tidher sabiħa minn barra li għall-Knisja tiegħu kien jaf li jekk hu se jħares leha filgħodu fejn hemm id-dawl u mhux fid-dlam fil-għaxija meta ħarġitlu bil-makeup, kien jaf li se jara kollha difetti, kien jaf li ħajara kollha ponot, kien jaf li se jara tal-biża u jibda jgħid mamma mia, x'kostruzzjoni rrid nagħmel biex din l-arusa nġiba sabiħa kif nixtieq jien. U għalhekk il-mulej Ġesu għalli fl-ispirtu tiegħi mur għallimhom kif ikunu trasparenti miegħi ħanarhom sbieħ għax fit-trasparenza hemm il-purità tal-qalb. U jekk il-qalb tagħna mhux se tkun pura, jekk aħna mhux se nkunu sbieħ quddiem il-mulej mingħajr makeup, mingħajr maskra, fid-dawl. U nut li nippruvaw nitqu bina nfusna u naħsbu li aħna arusa ħelwa għax fir-realtà tkun kera, skużani kif jgħid il-Malti, kera seba' pesti. U għalhekk il-mulej qed jagħtina stedina llum qed jgħidilna arusa tiegħi. Inti taf li jien inħobbok kif int. Għax l-imħabba tiegħi għalik hija meraviljuża. L-imħabba tiegħi għalik hija fenomenali. L-imħabba tiegħi għalik hija trasparenti. U bħalma jien trasparenti jien irrid lilek li tkun trasparenti. Meta jiena kont fuq is-salib il-mulet jgħidlek arwien bid-dem ma kellu xejn sabiħ, ma kellux make-up qudiemna biex jidher sabiħ. Anzi f'Iżajija nafu 51 l-kelma tajt kien tant tikraħ li kont tiskerħu dan huwa l-arus tagħna. U l-mulej jgħidilna nippreferi li tkun kera fuq is-salib kif kont jien billi tħalli kollox u timxi warajja milli tagħmel il-make-up tkun artifiċjali biex in-nies jarawk sbieħ u quddiem għajnejja tkun ipokrita u kera u ngħidlek itlaq minni għax jien ma nafekx. U d-domanda tiegħi llum hija x'tip ta' maskra ħanilbsu l-aħwa. Id-domanda tiegħi llum hija ħanilbsu maskra? Jew ħanirrealizzaw li fil-purità tal-qalb, tat-trasparenza tal-ispirtu talla hemm il-ġenwinità tal-qalb. Il-mulej magħna dejjem kien ġenwin. Il-mulej tagħna dejjem kien verità.
U hekk iridna nkunu ma' xulxin. Dal-kmandament ġdid lil mulej tagħna meta ġie Ġesu Kristu u għalinna ħantikom kmandament wieħed. Li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Ifisser li nkunu ġenwini ma' xulxin. Ifisser illi ma nħarsux lej xulxin u ngħidulek God bless you. U mbagħad minn wara darek meta titlaq dik loħt u dak loħt taf x'għamlet dik, taf x'għamel ieħor. Għax fil-purità tal-qalb l-aħwa m'hemmx criticism. Fil-purità tal-qalb ma tistax tgerger fuq ħuk jew foħtok u mbagħad inti minn għalik li inti talla. Ħanajdilkom storja. Intom drajtuni li f'dawn l-14 sena li jiena fil-Ministeru. Dejjem għattilkom storja wara l-oħra, wara l-oħra. U dawn l-istejjer dejjem jgħinuna biex nibqgħu niftakru dik l-istorja għal dejjem iktar milli xi ħaġa li forsi ngħidu. U din l-istorja li hija storja veru. Jekk kien hemm tfajla Griega, għax għalhekk għattilkom hija storja veru. U darba minnhom biex tagħmilha tal-kul u minn għaliha għax ma kienx tibża minn dal-affarijiet, ma kienitx imwilda minn ġdid l-aħwa. U darba minnhom flimkien ma' sħaba ddeċidew li jidħlu ġodar illi kienet haunted. Tifhmuni x'int ngħidlek li kienet haunted house fejn kien hemm l-ispirti. Daħlet b'xajta u marret biex titkessaħ. U hu daħlet f'dik id-dar, il-mument li ħarġet minn dik id-dar, di tfajla qatt ma baqgħet l-istess. Mhux ta' min tiċċajta madla maħwa. Qatt ma baqgħet l-istess għaliex minn dikinhar law l-ispirti li kien hemm f'dik id-dar għax ma kienitx imwilda minn ġdid, għax ma kienitx fid-dawl, għax ma kienitx fil-trasparenza tal-Ispirtu talla, għax ma kellix il-qarpura tal-mulej, xum daħlu fija. U minn dikinhar law din it-tfajla saret indemonjata. Ħadd ma rafa eżjed. Daw l-ispirti kien ikollhom x'jaqsmu magħha bil-lejl. Kienet bdiet iġġennen il-familja tagħha, twerża u tgħajjat u tħossa li qed tinħaraq għax l-esperjenza tal-infern, in-nar li tkellimna Kristu fuqu, in-nar tal-infern, bdiet tħossu minn din-dinja, twerża, tgħajjat, bla ħniena, bla aqqas refuġju ta' daqsxejn ilma. L-unika ħaġa li kienet ittieha daqsxejn ta' serħan kienet tikol is-silġ. Għax is-silġ kien kiesaħ silġ u kienet iddaħlu ġasnina u taqbad u tkisser is-silġ biex tipprova ssibduha minn dak in-nar li kien jaħraqha. U ma kienet tikol xejn. Daw l-ispirti laqqas biss ħallewha tikol normali. U dit tfajla bdiet tmut bil-mod il-mod. U l-iskop ta' daw l-ispirti kienu li jekk ma jaqtluwiex huma bil-ġuħ u naturali tagħmel suwiċidju fid-disperazzjoni tagħha. Il-familja tagħha ma kienux jafu se jaqdu jagħmlu l-aħwa. U tant kienu mdejqin illi xtaqu jeħdu għall-Knisja għax kienu jafu li jekk imorru fi Knisja Kristjana fejn hemm it-trasparenza tal-mulej, fejn hemm id-dawl ta' filgħodu, għax il-mulej Ġesu huwa id-dawl kif jgħidilna l-kelma talla. Żgur jeħlisa minn dak id-dlam tal-ispirti. U għandna anka esperjenza, anka fil-Bibja fil-kelma talla. Fejn minħabba l-ħin se noqgħod immur bil-fors biex naqralkom imma ninsab żgur li intom tistgħu tfittxuhom u tafu illi darba minnhom kien hemm storja ta' Pawlu u Silas meta marru f'waħda mill-artijiet u kien hemm mara skjava. U din mara skjava kienet taqra x-xorti. U waqt li kienet qed taqra x-xorti din mara li kienet fid-dlam li kienet invażata bi-spirti ħżiena, x'in id-dawl talla ġie fil-pajjiż tagħha li kienu Pawlu u Silas x'għamlet? Ħarġet tajjat u bdiet tgħid dawn huma l-qaddejja tal-mulej, isimgħu minnhom għax jurukom it-triq tas-salvazzjoni. Għax xammet id-dawl. U Pawlu kif kont qed naqra llum fil-kelma talla telalu. Ma feleħiex iżjed tajt dan il-paroli għax il-paroli kien kollu ġej mill-ispirtu ħażin. U ħares lew peress li kellu d-dawl, peress li kellu trasparenza tal-mulej, peress li kellu l-purità tal-qalb, kellu l-qawwa, kellu l-awtorità u ħares lew Alla iskot
oħroġ minn nissa f'isem Ġesu Kristu. U l-istess ħaġa li ġara dak iż-żmien ta' Pawlu, dak iż-żmien ta' Kristu meta kien joħroġ ix-xjatem f'ismu, ġara lil din it-tfajla. Għaliex għalkemm l-ispirti li kellha ġo fiha bl-ebda mod ma ħallewa tmur il-Knisja, ma kienux iħalluha b'forza kbira, ħadd mill-familja tagħha ma seta' joħodha il-Knisja Kristjana fejn hemm il-qawwa. Imma l-mulej fil-ħnina tiegħu għax għandna mulej twajjeb rid jeħlisha. Ma qatx joqgħod jagħti każ id-difetti li kellha, ma qatx joqgħod jgħidilha x'tort tiegħek illi inti tħalt għaliha x'mort f'dik id-dar li mhux suppost kellek, ma qatx joqgħod jagħti każ id-nubiet tagħha, imma rid jeħlisha. Għax il-mulej tagħna ġi biex itina l-ħelsien. U fejn hemm id-dawl u fejn hemm it-trasparenza hemm il-ħelsien totali. U x'għamel il-mulej? Il-mulej inqeda wieħed li hemm diversi persuni fil-ħajja għaddej tiegħu. Bħalma kien Pawlu. Kien hemm raġel obda l-Alla, il-Greċja. Kien raġel evanġelist. U kien jobdi l-mulej billi jmur kuljum fit-triqat u jxandar il-kelma tal-Alla. U inserta u nemmen li mhux kombinazzjoni, għax m'hemm xejn kombinazzjoni, bħalma mhix kombinazzjoni li din il-kelma li għandintikom hija kif nippurifikaw qalbna llum. Waqt li din it-tfajla kienet għaddejja mit-triq, ma huwa li kienet jipprova jaqbadha biex imexxiha xaqqas timxi ma kienet tifla, iżjed intaqat mad-dawl. U meta kien hemm dal-evanġelist li obda lill-Alla, il-mument li dawk l-ispirti ħassew id-dawl ta' dan l-evanġelist, ta' trasparenza tal-mulej ġo fih, tal-istess spirtu li qajjem il-mulej minn bejn l-wied kien qiegħed fih. Bil-fors kellhom joħorġu, bil-fors kellhom jitkellmu, għaliex fejn hemm il-mulej ma jistgħux joqogħdu kwieti għandhom ngħid tgħiduli ma kemm huma boloħ dawn l-ispirti ħżiena, għalfejn ma jistaħbewx meta jaraw id-dawl, għax ma jistgħux. Għax id-dawl jissupera d-dlam. Għax meta inti tkun ilek fid-dlam u f'daqqa waħda xi ħadd jixallek torċ inti tagħmel hekk. Ma tistax tittollera dik il-qawwa. U għalhekk meta dal-evanġelist iltaqa' ma' dawn l-ispirti u ħassom rom, keċċihom. U wans li keċċihom din it-tfajla ġiet meħlusa. U llum il-ġurnata din it-tfajla tagħti testimonjanza. Tagħti testimonjanza jekk tidu tarawha wkoll nagħtikom is-sors. Marret fi Knisja Kristjana x'did darba seta' tidħol għax kienet mimlija bl-ispirtu tal-Alla, kienet melusa. U bdiet tgħidilhom minn xiex ħelisa l-mulej. X'għamel magħha. U l-pastor ta' dak il-Knisja beda jsaqsija. Alla tikol illum? U kif nikol qaltlu impatti ta' kemm il-darba ma kielx għax qabadni ġuħ kbir meta il-mulej ħelisni. Alla kif tħossok illum? B'saħħti qaltlu, għax fejn hemm l-ispirtu tal-Alla hemm is-saħħa. Fejn hemm l-ispirtu tal-Alla hemm il-fejqan. Fejn hemm l-ispirtu tal-Alla hemm kollox, hemm dak kollu li aħna rridu. Kien hemm darba profeta tal-Alla illi qal iblaħ. Huwa dak il-persuna li jfittex l-imħabba fil-bniedem. U fil-fatt il-kelma tal-Alla tgħidilna, anzi mhux iblaħ tgħidilna kelma tal-Alla, cursed is the man who relies on men, but blessed is the man who trusts in God. U din it-tfajla tanta fdat il-mulej li ddeċidiet li tkun trasparenti mal-Alla. Iddeċidiet li ma tibqax tgħix il-ħajja ta' dnub għax għarfet li dawn mhux affarijiet ta' min tiċċajta fihom. Għax meta jkollna l-purità tal-qalb u dik it-trasparenza tal-ispirtu, ma tistax tgħix iżjed fid-dnub. Għax id-dnub jibda jdejqek. L-ispirtu tal-Alla jurik qabel ma tkun se tagħmel xi ħaġa ħażina. Le, tagħmlux. U hemmhekk tinduna li qalbek hija pura meta inti tobdi. Għax fil-purità tal-qalb hemm l-obbedjenza. U meta inti kollok l-obbedjenza tal-Alla, ikollok il-premju minn id-dinja. Għax fl-obbedjenza tal-Alla għandek konsegwenzi pożittivi sbieħ minn id-dinja li inti tħossok li minkejja il-problemi kbar
li din id-dinja fiha minkejja l-problemi kbar li aħna nħaqqu rasna magħhom kontinwament u kuljum fil-Knisja għax il-Knisja magħmula min-nies u n-nies naturalment għandhom il-problemi tagħhom, tħossok frisk letteralment bħal lajkla li tista' ittir fuq iċ-ċirkostanzi, li tista' minflok tħares lejn il-problemi, tħares blajnejn puri tal-qalb tal-mulej, b'dik it-trasparenza li m'hemm xejn moħbi, u bniedem li għandu problema, bniedem li jgħid kontra tiegħek, bniedem li jsawtek, tiftakar fil-kmandament kbir li tagħna Ġesu Kristu. Ħobb il-ladu tiegħek. Għamel il-ġid il-min isawtek. Għax xmertu għanna li aħna nħobbu l-min ħobna. Xmertu għanna anka l-pagani għamlu dan jgħidilna l-mulej. Imma l-mertu tana fis-sema huwa propju illi aħna namlu l-ġid u nħobbu minn qalbna lil daw kollha li għamlunna d-deni. Naf li faċli mhuwiex l-aħwa. Naf li l-Kristjaneżmu huwa diffiċli. Għax l-istin tal-bniedem huwa għajn bajn sinna b'sinna. Jekk xi ħadd tagħmilli xi ħaġa jkun irridu impattu ilu u qabel ma impattu ilu ma nistriħux. Dak huwa l-bniedem. Imma lekk il-mulej jgħidilna li l-bniedem irid ikun imwieled mill-ġdid. Il-bniedem irid ikollu l-purità tal-qalb tiegħu. Għax meta jkollna l-purità tal-qalb tiegħu, nistgħu nħarsu li dak il-bniedem li qed jgħid kontra tiegħek u jivvinta fuqek fuq il-gazzetti u fuq il-medja u fuq il-Facebook u affarijiet li mhumiex veru titħassru. U minflok tobodu, bħalma qalt li waħda llum mara tad-dinja qalt li noboda lil dik għax ħadid lil żewġi. Ma tafux il-mulej. Miskina, fitxet l-imħabba fil-bniedem. Miskina. Għalt li għax dik ħadit li żewġi u dik ħadit li kollox u dik ħadit li d-dar li jiena kont ngħix fiha u dik ħadit li l-ibni għax qed tradbiħi u jien noboda. U dak il-ħin ftakart li l-Iskrittura tgħidilna illi l-beni u dak kollu li inti tkun ħdimt għalih jekk tkun bniedma m'intix inwieled mill-ġdid tad-dinja, min igawdi minnu? Il-bniedem ġust. U dil-persuna li kienet tgħid li din mara li tobot, il-persuna l-oħra kien hemm ċirkostanzi li għamlet issewwa naturalment mhux qed tgħix ma' dan ir-raġel għax anzi żewġitu, u din il-persuna hija ġusta, hija persuna tal-mulej, hija persuna li tħobb lill-Alla mill-qiegħnet ta' qalba u għandha l-purità tal-qalb. U dak il-beni u dak l-affarijiet kollha li għandha din it-tfajla mhux għax ħadmet jew mara miż-żewġa, mhux għax ħadmet għal-jom hi, imma x'il-mulej tagħmilha għax dan huwa skritturali. U għalhekk qed ngħidilkom li l-benefiċċji u l-konsegwenzi pożittivi li aħna jkollna l-purità tal-qalb u l-obbedjenza tal-mulej b'dik it-trasparenza jibdew minn din-dinja. Għax il-mulej jgħidilna li ntik l-abbundanza. Il-mulej jgħidilna li ntik ħafna iżjed milli inti tkun tixtieq. Il-mulej jgħidilna li jekk inti tixtieq itlobni li trid u jien antijulek minn din id-dinja. U l-mulej tagħna huwa l-verità. Mhux se jwedna xi ħaġa li ma jtienniex. Għalhekk boloħ huma dawk li jgħiduli bħalma qalt li oħra llum stess. Jien ma nemmen f'xejn. Il-mulej jgħidilha bela. Għaliex l-inkwiet li għandha din il-persuna huwa tant kbir u għadha ma tafx f'liema nkwiet akbar. Jekk tibqa' hekk fil-ħajja tagħha ħadd tispiċċa minn din-dinja u d-dinja ta' wara għal dejjem. U għalhekk il-mulej llum fil-ħniena tiegħu qed jgħidilna żommu sod, rabbu kuraġġ, ibqgħu fl-ispirtu tiegħi. Min jaf fil-qiegħnet ta' qalbi li mhuwiex trasparenti miegħi. Illum qed ikolli ċans, illum qed itik iċ-ċans biex tindem verament mill-qiegħnet tal-qalb ħalli inti quddiem u tidher trasparenti. Ħalli ma jkollokx problema ta' biża' kif se jarani l-mulej għax l-ispirtu Alla jurik fil-qalb tiegħek kif int mal-mulej. Trid tkun imqarraq verament mix-xitan waħda sew biex inti ma tindunax. Sfortunatament hawn nies li huma mqarqin, sfortunatament huma mqarqin imma tafal fejn għaliex ma jobdux. Għax meta ma jobdux mill-awtoritajiet tagħhom jew ma jobdux mill-kmandamenti tal-Alla jitqarqu. Għax ikunu fetħu bieb lix-xitan u x-xitan jagħmel ħerba minnhom. U l-kelma tal-Alla tgħidilna li dak il-velu u l-amat li kollhom quddiem għajnejhom jista' jitneħħa biss
minn Ġesu Kristu li huwa l-unika wieħed denju li neħħi, anzi li he breaks bl-Ingliż the seal. Fl-Apokalissi tajdinna li il-mulej ma Alla ma sab lebda wieħed tajjeb fid-dinja. Għalhekk bat il-Ġesu Kristu. U Ġesu Kristu biss huwa denju li jiftaħ bid-demm is-sil. U għalhekk għandna bżonnu l-aħwa. Jekk aħna maħniex fil-mulej, ejjew nirrealizzaw li mhux l-arus għandna bżonn, li mhux l-arusa għandna bżonn, imma għandna bżonn biss lil Ġesu Kristu li huwa l-arus ta' ħajjitna, għaliex daw kollha li jibbażaw il-ħajja tagħhom fuq ir-raġel tagħhom u fuq il-mara tagħhom jew fuq xi ħabiba jew ħabib tagħhom, nista' ngħidilkom profesija minn issa stess ħajjitqarqu xi darba żgur. Għaliex il-bniedem fin-natura tiegħu ma jafx ikun perfett. Perfett huwa biss il-mulej. Ma jafx ikun dejjem lejali biss huwa il-mulej. U se naqralkom skrittura. U peress li mhux qed nara l-ħin mbagħad għajdli inti ta' meta ftit qabel biex nkun nista' nagħlaq. Naqralkom skrittura, jiftu l-kelma hija dina ta' min wieħed jaqra u jara. Għax hija sabiħa u hija skrittura ta' min wieħed jipritka fuqha u jiċċara xi punti. Jien hawnhekk ktibt Ġwanni 21 vers 15 fejn il-mulej Ġesu meta kien għadu mal-Apostli saqsa lil Pietru jekk ma jħobbux. Skrittura li aħna nafuha u qallu, "Do you really love me?" Jesus said to Peter. Tħobbni 21 vers 15. Pietru, tħobbni? U wara li kienu xi ħaġa Ġesu qal lil Xmun, tħobbni int aktar minn dawn. Iva mulej, wieġbu Xmun Pietru, inti taf li jiena nħobbok. Qallu l-mulej mela ira il-ħrief tiegħi. Vers 16. Il-mulej raġa saqsieħu qallu għat-tieni darba, Xmun bin Ġwanni, tħobbni int? Iva mulej wieġbu, inti taf li nħobbok? Qallu mela ira n-nax tiegħi. Vers 17. Għat-tielet darba l-aħwa konsekuttiva l-mulej saqsa lil Xmun u qallu Xmun bin Ġwanni, inti tħobbni? Immaġina x'ħass Pietru meta beda jgħidlu iva mulej, taf li nħobbok? Għaliex qed tarġa' saqsini t-tielet darba. U meta saqsih it-tielet darba fil-fatt hawn miktub fil-kelma talla, illi Pietru ħassaf sa ta' qalb għax taqsih t-tielet darba. Tħobbni? U qallu mulej, inti taf kollox, inti taf li nħobbok? Qallu Ġesu, mela ira in-nax tiegħi. L-aħwa, jekk Ġesu kien jaf kollox, għalfejn saqsih 3 darbiet? Għax għalkemm Pietru bħala bniedem kien min għalih li jħobb il-Ġesu. Kien wieħed mill-ewwel persuni li waqt li qabduh fil-passjoni il-Ġesu x'għamel? Beża, ħaħseb sħajtu għax ħaseb li se joqtluh. U meta xi kien hemm xi nies li lil Pietru qalulu inti kont tkun magħhom, kien l-ewwel wieħed l-għada da. Għax hawnhekk saqsihom waqt li kienu qegħdin jieklu flimkien l-għada x'inqabdu l-Ġesu. Kien l-ewwel wieħed li qalhom ma nafux, jien ma nafux. U dat nikket meta Ġesu staqsi għat-tielet darba, tħobbni? Għalfejn tnikket? Għax il-bniedem jieħu għalih in-natura tiegħu, jieħu l-offiża. U ħaxifti offiża mingħand il-mulej, u għal imma kif qed isaqsini mhux qed jarani Ġesu li jiena dixxiplu tiegħu, apostlu miegħu, kif qed isaqsini? Imma Alla bil-purità tal-qalb tiegħu, bit-trasparenza tal-ispirtu tiegħu jara kollox. Jara l-qalb tal-bniedem u taħsbu li Ġesu ma kienx jaf li se jiġħdu Pietru. U għalhekk dak il-ħin stess Ġesu qallu lil Pietru, int meta jidden is-serduq se tkun ġa ċħatni 3 darbiet.
Għalhekk ma nistgħux nibbażaw fuq il-bniedem. Issa dan suppost der li kien bniedem tal-Alla. Għalhekk ma nistgħux niġġudikaw il-bniedem u ngħidu dak bniedem tal-Alla għax ma tafx ma jkunx traditur. Għalhekk ma nistgħux niġġudikaw il-bniedem u ngħidu dak mhux bniedem tal-Alla, xejn ma joġobni. Int min int li tiġġudika lil dak. Fl-imħabba pura tal-qalb hemm dak li ngħidulu unconditional love. Jew unconditional positive regard. Li inti tħares lej ħuk jew lej oħtok bla kondizzjoni u mingħajr ġudizzju. Għax trid tiftakar li fil-purità tal-qalb l-aħwa trid tiftakar li int m'intix li mħallef. Il-kelma tal-Alla għandhem miktub illi il-mulej biss huwa li mħallef ġust. Inti mħallef ġust? Le. Niftakar bħalissa meta l-mulej qallhom għal dik l-aduldera min m'għandu ġnub jitfa' l-ewwel ġebla. Ħadd ma tefaħħa. U għalhekk ejjew nieqfu l-aħwa. Jekk hemm xi wħud minna x'il-mulej jaf min huma u l-mulej jara l-qalb. Jekk hemm xi wħud minna li nitfgħu il-ġebel u niġġudikaw il-ħutna. Wasal iż-żmien li l-mulej jgħidilna ejja nippurifikaw qalbna, ma nibqgħux iżjed inlabalbu fil-vojt. Ejja nħallu li Ġesu jiġġudika l-bniedem. Justice and vengeance anzi għajdinna is mine, says the Lord. Meta xi ħadd jgħajrek u jmur kontra tiegħek. Inti tagħmel xejn ħlif li tgħidlu mulej inħallih fidejk għax inti se tagħmel ġudizzju. Grazzi Ġesu. Hekk irridu nkunu biex ikonna l-qalb pura tal-Alla. U ħanajdilkom storja oħra. Fil-ftit ħin li għad fadalli. Fl-istorja, dina storja veru. Ma nafx ma ġieli xattilkom. Jekk hawn xi wħud li ġieli semgħuha sabiħ li wieħed jarġa' jirrepetiha biex tiġi revelazzjoni. Però jekk hawn xi wħud li qatt ma semgħuha se ngħidilkom l-ewwel darba. Darba ntqajt ma' persuna. Dina tfajla u tiġi minn background fejn omma missiera kienu jitlewmu fuq suġġett wieħed. Is-suġġett li kienu jitlewmu fuqu huwa il-ħajja reliġjuża jew il-ħajja spiritwali tar-raġel. Għax skont il-mara li kienet mara reliġjuża ħafna u kienet tħobb tmur għas-servizz tal-Knisja u tħobb f'qalba lil mulej kif kienet tafi, li r-raġel tagħha dejjem kienet tgħidlu int qisek mażun. Mur il-Knisja, isma' l-kelma tal-Alla, għamel xi ħaġa ta' ġid, ejja mmorru flimkien, eċetera. U tant kienet tgħidlu. Li dan ir-raġel kien jaqbad jidħol fil-kamra tiegħu, jalaq il-bieb, jagħmel sigħat fil-kamra tiegħu biex ma jismax il-mara tiegħu tredden u tajt. U din it-tfajla li tkellimt magħha jiena kienet it-tifla tagħhom. U ma kienx felħita iżjed din is-sitwazzjoni. U kienet tinkwieta l-missiera. U kienet tajt għax il-mulej, għax il-papa ma jafux il-mulej u għax sow kienet tajdilha omma. Mela darba minnhom dan ir-raġel taħħas ħażin u ħaduh l-isptar. Storja vera again. U tobba għalulhom jiddispjaċina għax taħ heart attack. Għalulhom fin-natural miet. U din it-tfajla kienet ixxukkjata mhux biss għax miet missiera f'ħakkatajn mingħajr ebda preparazzjoni, imma l-iktar li kienet inkwetata għax din it-tfajla kienet Kristjana u kienet tħobbu l-mulej, fejn qiegħed missieri. U l-tobba bdiet tgħidilhom Ajmuh, għamlu xi ħaġa, talluh xi mutek. U dawn it-tobba peress li kien għadu frisk, għamlu l-resuscitation tal-qalb. Bdew jippruvaw jarġgħu iġibuh lura fil-ħajja. U rnexxielhom għax dan ir-raġel fetaħ għajnejh. U kienet jitbissem imma ħares lejn il-familja tiegħu qallhom għalfejn qajjimtuni minn dak il-post daqshekk sabiħ. Għalfejn ħrixtuni minn hemm. Għadkom ma tafux xi ġmiel.
Għajn qatt ma rat, widna qatt ma semat dak li prepara lina l-mulej. Għadaw baqgħu ċassati. U qaltlu, Pa, int Kristjan. Pa, int taqra l-kelma tal-Alla. Inta fil-Bibja. U l-missiera ħares li dik il-ħarsa ta' mħabba u qalla binti. Inti x'taħseb li jiena kont nagħmel fil-kamra tiegħi dawk is-sigħat kollha? Il-mara kienet tajru li mhux reliġjuż. Immu kien wieħed mill-aktar spiritwali minnhom. Kellu relazzjoni intima ħafna mal-mulej. U qallhom kollox. Qallhom imma l-mulej għajdilna, mur fil-kamra ta' ġewanet, tur il-ħadd, toqgħodx iddoqqi trombi bħal pagani li jiġu l-ewwel bank u jqogħdu jaduraw il-mulej biex ta' parsi Kristjani. U qallhom jien ix-xogħol tiegħi kien biss li nobdi il-mulej. U qallhom qed nafżakom, jekk narġa' nitlaq, ara ma tarġawx tqajmuni. Qallhom għax anke jekk jiena nħobbkom, qallhom imma ma tafux x'rajt. X'rajt pa? Il-kliem ma jistgħux jiddeskrivu. Għalhekk il-mulej għalinna għajn qatt ma rajt, anzi Pawlu għalinna u widna qatt ma sema dak li preparanna l-mulej. Tridu illi tiffaċċjaw il-mulej u taraw dak li preparalkom. Għax jekk ir-risposta tagħkom illum hija iva, irridu nneħħu dawk it-tip ta' maskri, mhux fin-naturali qed nitkellem, għax forsi jekk jismawna l-awtoritajiet u jgħidli x'inti tajt biex neħħilhom il-maskri. Int min int biex tgħidlhom hekk, mhux qed nitkellem fuq il-maskri naturali. Ekku, il-pastor tafx għallilhom u tħaqt. Għalli għajdilhom li fil-waqt li l-autorità tal-gvern ikkmanda biex aħna kollha l-Knisja u anke d-dinja tilbes il-maskri, għalli għajdilhom li l-nies tad-dinja u tal-Knisja ilhom libsin maskri għaliex ilhom juru biċ-bieħor. Grazzi Ġessu kemm inti kbir. U din l-istorja li għattilkom illum ta' dan ir-raġel, bil-ħaq ma tilkomx, raġel għajneħ, dikinar stess, u telaq. 60% jgħidu l-lek tal-irġiel li kollhom first heart attack ma jagħmluwix, u kien wieħed minnhom, u mnalla għalih. U din it-tfajla li kienet bintu ġiet ferħana tgħidli din l-esperjenza. Qalt li minix ferħana li missieri miet, għax fin-naturali nħobbu nixtiequ miegħi. Imma jiena ferħana x'naffejqiegħed. Qalt li għandi qalbi tant serena. U meta aħna jkollna l-purità tal-qalb u trasparenza tal-mulej kif kellha di tfajla, il-mulej jiserraħlek qalbek. Ma permettix li dik tibqa' nkwetata għal wara fejqiegħed missieri. Għaliex huwa s-serħan tagħna. Fil-purità tagħna, fil-purità tal-qalb hemm il-fejqan. U l-lum nixtieq nagħtikom testimonjanza sabiħa li uħut minnkom diġà jafu għax meta tkun testimonjanza ma tistax ma tixxerjax ma uħut mill-aħwale, imma min għadu ma jafx nixtieq ngħidilkom din l-esperjenza. Ix-xahar ieħor mort għand professur privat. U għalli bħala diagnosi, uħut minnkom kienu jafu għax għattilkom biex titolbu għalija, illi ra fil-CT scan illi jien għamilt darbtejn ċesta kbira għalli hija tant enormi madwar il-kidni għalli li xinnarawa għalli anka jien stess bħala professur għalli nieħu qata. Wow, xi prova jagħmel di darba l-għadu issa nagħmel ilu. Għattillaħwa biex jittolbu għalija u għalli gwaj, għatlux gwaju. Għalli l-ewwel darba li għamilnilek is-CT scan kien normali, għatlu eħe. Għalli ma t-tieni darba li għamilnilek daħħalnilek il-kulur. Għatlu naf, għax ħadd injection hawn darbtej u daħlu li xi kulur. Min jifhem fil-mediċina u f'dawn l-affarijiet għax jiena ma nifhimx minix medika, għalli li jekk dak il-kulur li daħlu li fija jiġi trasparenti ma jkollniex inkwiet għax kun ilma biss. Imma jekk dak il-kulur li daħħalnilek jimmarka
ġewwa din iċ-ċesta kbira ikonna l-gwaj. U għatlu gwaj ġiġifieri profs. U għalli għandi għalfejn uqgħod ngħidlek. Għalli għandi għalfejn semmilek il-kelma. Għatlu m'għandekx għalfejn, fimtek. Għallu mit-tieni CT scan għalli hawnhekk qed jirriżultalek għalli li għandek ftit millimeters, mhux ħafna, imma biżejjed li naraw il-gwaj tal-kulur. Għallu qed tifhimni x'jiena ngħidlek. Għatlu qed nifhmek. Għatlu allura x'irridu nagħmlu issa. Għalli issa ħanamel konsulta ma' sħabi, għalli ħalli naraw kif ħanibqgħu fuq il-każ tiegħek, għalli u ħanamillek appuntament biex nagħmilek operazzjoni u intervent, għalli ħalli nneħħilek dak kollu li hemm ġo fiha, għalli qed ngħidlek kbira. Għatlu okej ju, għalli tistenna minn għandi. Tlu kollu sew. Maħriġ ferħana, min joħroġ ferħan bin-notizja bħal dik. However, ftakart fil-kelma talla li mhux biss tgħidilna jekk inti titlob il-mulej jagħtik id-desires of your heart, imma l-mulej jgħidilna kif għattilkom fis-Salmi 121 nerfa' għajnejja lejn l-għoljiet. Imnejn se tiġi l-għajnuna tiegħi. L-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej tiġi li għamel is-sema u l-art. Qatt mela l-għajnuna tiegħi mhux mill-professur trid tiġi, mhux bit-tabib trid tiġi għalkemm il-mulej jista' jinqeda bit-tobba u għajnot. Qatt imma l-għajnuna tiegħi trid tiġi mingħand il-mulej. X'għamilt? Fittixt l-erin, fittixt l-għoljiet. Aħna m'għandniex muntanji imma għandna l-hills. Faħħart il-mulej iżjed minn qatt qabel. Irringrazzjajtu talli munis se nagħmel l-operazzjoni. U smajt il-mulej jgħidli, m'intix se tagħmilha, għax inti mfejqa qed ngħidlek jien, m'intix se tagħmilha. Nfaħħar il-mulej, nirringrazzjah. Kien weekend, dan li qed ngħidilkom jumej, is-sibt u l-ħadd u nfaħħar il-mulej u nirringrazzjah f'perjodu li ma tantx rajtuni hawnhekk bejjax kien hemm iż-żmien tal-COVID, jiena nfittex wiċċ il-mulej minflok noqgħod nilagħba ta' church goer. Għax għalija l-iktar importanti li nieħu l-messaġġ mingħand il-mulej biex ngħaddih lilkom u nieħu l-healing li jiena xtaqt biex niġi ngħidilkom għandna Alla ħaj. U hekk ġara. It-tnejn emnuni l-aħwa min irid jarah, forsi ma jemminx, għand il-mobile evidenza u nurikom il-messaġġ. It-tnejn jibgħat li SMS il-professur l-istess wieħed li qalli dan id-diskors. Mrs. Manxe, għalli I'd like to let you know li dak kollu li tkellimna minnu mhux xejn. L-operazzjoni minix se nagħmililek, m'għandekx għalfej għax il-kulur ma rajnex iżjed, għalli nixtieq nafżak li lanqas biss follow-up m'għandek bżonn għalli għax ħlifilma mhuwiex. Trasparenza tal-mulej, tal-ispirtu tal-la hemm il-fejqan. Fit-trasparenza tal-mulej hemm il-qalb pura ma niftaħarx jien imma niftaħar fi Kristu fija. Ħadd m'għandu għalfejn jiftaħar. Għalhekk aħna għandna salvati bil-grazzja l-aħwa. Maħniex salvati bl-emil tagħna. Maħniex salvati b'dak li nagħmlu għax kollha kemm aħna nagħmlu emil ħażin. Il-kelma tal-la turina anke l-emil tajjeb tagħna u daqs biċċa ċaruta. Maħmuġa, hekk tajt il-kelma. Għalhekk fil-ġenna ħadd ma għandu jiftaħar u jgħid ara x'għamilt jien għax qiegħataw. Għaliex kull min qiegħed f'dik l-art li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semat, kollha qegħdin hemm b'dak li jagħmel is-Sinjur fuq is-salib, Ġesu Kristu. U mhuwiex kombinazzjoni, bħalma mhuwiex kombinazzjoni li l-mulej kellimni fuq il-purità tal-qalb u llum u intom kantajtu dik id-diska u qed jallimna kif ikonna il-purità tal-qalb li ġie wieħed, brother. U qalli għandi poeżija lik. Għatlu eħe? U tani din il-poeżija li jisimha fuq is-salib. U ħanaqraħilkom għaliex għandha relevanza kbira ma' trasparenza li qed nitkellem fuq għallum għax fuq is-salib ħadd ma kien iżjed ġenwin mingħajr irtok il-mulej Ġesu.
u jisimha fuq is-salib, ħanaqraħilkom. Fit-trasparenza tas-salib rajt id-djufija tiegħi. Fit-trasparenza tas-salib rajt tiegħi ir-riflessjoni. Fit-trasparenza tas-salib indunajt bl-arroganza li hemm ġo fija. U fit-trasparenza tas-salib jien irċivejt il-grazzja tiegħek. Fit-trasparenza tas-salib jiena rajtek tibki. Rajtek fuq is-salib li tlabt għalija. Fit-trasparenza tas-salib rajt dik il-qalb umli. Rajtek tissopporti mulej id-dbatija. Fit-trasparenza rajtek mulej tħobni iktar mill-li naħseb. Rajtek tħobni għala volja jien mimli d-nubiet. Rajtek tħobni għal dak li jien u rajtek tħobni u taħfir li l-ħtijiet. Fit-trasparenza tas-salib jien nara s-salvazzjoni. Fit-trasparenza tas-salib hemm il-maħfra lija. Fit-trasparenza tas-salib inti s-saħħaħ li tiegħi il-fidi u fit-trasparenza tas-salib nara kollox sabiħ u mingħajr dbatija. Nixtieq nirringrazzja l-Alla dal-individwu li għadu kif kitibili hawn. Għaliex nemmen li din il-poeżija mhix kombinazzjoni li poġġi li fidi. Għaliex hija biss li huwa ġenwin. U jekk aħna verament aħna tiegħu irridu nħallu l-Ispirtu tal-Alla jibdilna biex aħna nistgħu nuru id-dawl tal-glorja tiegħu minn id-dinja. Il-mulej għandu pjana l-kull wieħed waħda minnkom. U wara ma tibqgħux sejrin biha u tajdu jiem jinħatt, jiem xejn, jiem mara tad-dar, jien qatt ma tallimt skola. Għax il-mulej il-kredenzjali tiegħu mhux il-kredenzjali tagħna. Il-mulej fl-ispirtu tiegħi kellimni fuq Marija Ġesu u qalli għażilta għax l-unika kredenzjal li rajt fiha u oġobni kien mhux l-iskola, mhux il-kwalifiki, imma kella l-qalb pura tiegħi għax ridet tarani kuntent, ridet tippliżjani u kienet mara ta' obbedjenza. U bħal Marija Ġesu, il-mulej jgħid lilek u lilek illum. Jekk inti għandek il-qalb pura, inti imbirka. Jekk inti għandek il-qalb pura trasparenti ta' Kristu, il-mulej irid jużak illum. Tibqax tajt iżjed bħal Gidjon għax jien ma ġejtx minn familja kbira jew famuża. Gidjon il-mulej kien qallu inti you're a man of valor. Wow, lili żgħir minn xejn u l-David x'għamillu. Min rebaħ il-Gulija? Please, tibqawx tajdu ma xjien minix bħal Benihin biex insemmi xi ħadd. U laqqas iridek tkun bħalu. Għax laħwa, jekk tilbsu dik is-sud bajda bħalu u jekk intom tagħmlu fellowship u tixalu l-mużika li jdoq ta' Benihin, qatt ma tistgħu tkunu bħalu. Għax il-mulej ma rridx lilek timita lil ħaddieħor. Il-mulej ridek tkun uniku. Unika. Il-mulej qed jurik u qed jgħidlek l-esperjenzi tiegħek li kellek fil-ħajja tiegħek u l-uniċità, l-uniqueness tiegħek inti tista' twassal l-Evanġelu tiegħi li xi wħud li l-persuna l-oħra ma tistax. Forsi wieħed jista' jwassal il-ħabsejn għax forsi hu stess kien il-ħabs. Forsi ieħor jista' jwassal id-drogati għax hu stess il-mulej ħallsu mid-droga. Forsi jiena nista' nwassal naturalment min kellu background bħal tiegħi u min kellu ċerta imħabba għal mulej kont min għalija, imma li kelli nitlaq kollox, kull ħaġa li jiena għażilt biex nagħmel dak li hu għażel għalija. Jiena fin-natural kollha kemm intom tafu li għażilt il-karriera ta' psikologa. Jiena għamilt ħafna snin tal-università u kien min għalija li dak ħajkun ix-xogħol tiegħi sakemm imut. Imma l-mulej kellu ħsieb ieħor għalija. Il-mulej tani xogħol ieħor li huwa l-isbaħ xogħol li dejjem ngħid li qatt bniedem jista' jkollu huwa xogħol ta' unur li tirrappreżenta l-Sidna Ġesu Kristu, però huwa xogħol ta' responsabilità kbira. Waħda biex immexxi lill-aħwa fid-dawl tal-mulej u l-oħra iżjed u iżjed biex nimxi jien fil-purità tal-qalb tal-mulej.
biex nimxi jien l-ewwel waħda fit-trasparenza tal-Ispirtu talla, ħalli ħaddieħor ikun jista' jara d-dawl fija. Għax huwa ta' skandlu, huwa bla sens li ngħidu li aħna Kristjani, li għandna l-Ispirtu talla, li aħna trasparenti u li għandna l-qalb pura, u mbagħad ħaddieħor jarana nagħmlu l-affarijiet makabri li lanqas in-nies tad-dinja kultant ma jagħmluhom. Dawn huma n-nies li kultant insibuhom imorru l-Knisja. Mu qed ngħid għal ħadd partikolari, qed ngħid biss għal dawk li l-Ispirtu talla jikkonvinċik li jista' jkun Alla ħaresqatek. Għaliex l-Iskrittura fl-Anja tal-Anijiet, Song of Solomon tajt, aqbdunna l-volpijiet, il-friħ tal-volpijiet, dawk li irdu id-dwieli. U għalhekk ix-xogħol tagħna tiegħi l-ewwel waħda bħala pastor huwa li ngħidilkom intom in-naċ tal-mulej. Għax bħalma qal Pietru qalu kollinna bħala pastors, jekk tħobbuni morru iraw in-naċ tiegħi huwa li nipproteġikom mill-volpijiet, nipproteġikom mill-pup. Għaliex hawn nies illi jagħmluha ta' tajbin, però fir-realtà ikunu ħżiena iżjed minn nies tad-dinja. Għaliex qed ngħid iżjed? Għax daw suppost daqu u raw it-tjubija tal-mulej. Imma l-aġir tagħhom huwa ta' dnub, l-aġir tagħhom huwa ta' sikrana. U l-mulej, waqt li kont qiegħda f'dawk l-oljiet, il-bot minnkom u l-bot minn kulħadd, għax għalkemm inħobbkom kollha ma kienx interessani x'nagħmel magħkom l-aktar, imma kien jinteressani x'qed jgħidli missieri Ġesu Kristu. Fejn mort fl-oljiet, il-mulej ħadni f'post li mhux soltu mmur fih u ħalli ttawwal. U tawwalt. U jien nittawwal rajt is-siġar tal-bajtar. Mimli xewk. U ħassejt l-Ispirtu talla jkellimni u jgħidli il-ħajja tiegħek hija bħal dik il-bajtra tax-xewk. Bħal dik il-frotta illi qiegħda tikber qalb ix-xewk. Għax il-sikrana u l-qamħa jikbru fl-imkien. Waħda ma tistax tikber fl-ħalqa mingħajr l-oħra. Imma il-moment li dik il-frotta tikber u tirreżisti dak ix-xewk, li x-xewk jista' jkun il-problemi tal-ħajja. Ix-xewk jista' jkun il-persekuzzjoni li aħna l-Kristjana jkollna ngħaddu mingħand il-mulej, minħabba l-mulej. Once li ngħaddu dak, u once li jkun il-ħin tagħna li l-mulej jsejħinna biex immorru għandu u jaqta il-frotta u jaqsama u jkola. Jekk inti jkollok il-qalb pura tal-mulej tkun trasparenti, dik il-bajtra tax-xewk, dik il-frotta tkun ħelwa. Bħal huwa ħelu l-Ispirtu talla. Imma jekk il-frotta ma felħiġ tirreżisti iżjed għal dak ix-xewk għax ħallit lill-ladu jiblaħħa b'offiża jew boħra u l-mulej urini li l-ewwel ma tibda il-korruzzjoni tal-qalb, jiġifieri il-kontra tal-purità tal-qalb. Minn hawn. Mhux mill-ħsieb l-aħwa. L-ewwel ma jibda il-qalb tiġi korrotta. U għalhekk ejja noqogħdu attenti mill-offiżi, mill-bejt. Għalhekk ma rridux nibilgħu il-bejt tax-xitan. Għax jekk ma tkunx tista' iżjed tirreżisti dik il-lixka ta' Satana xiġri. Il-mument li s-Sinjur jiġi biex jaqtak bħal dik il-bajtra tax-xewk se jsibek minn tix tajba għall-ikel. U l-mulej kellimni wkoll fuq l-bajtra tax-xewk. Għalli mur fittex fuq il-bajtra tax-xewk u mort. Fija, dawk il-ponot, ġili rajtu bajtra tax-xewk, dawk il-ponot fuqa, speċi ta' kif għandi hawnhekk fuq iż-żarbun biex niftehmu dawk li qishom tikkiet. Okay? Li dawk huma xewk. Li dawk huma perikolużi ħafna. Li jekk inti ma tilbis l-ingwanti jew wara rarġej għall-maskra. Li jekk inti ma tilbis il-protezzjoni, il-moment li tiġi biex taqtaħħa dik il-bajtra ta' xewk, tista' tnigżek u tkun tnigżek b'mod aħrax. It's very painful. Morru fitxu fil-Google u jgħidlek how painful it is. Dawk ix-xewk li hemm fuq il-bajtra huma x-xewk tax-xitan. Li qegħdin hemmhekk biex inigżuk.
Qegħdin hemmhekk biex iweġġawk. U għalhekk jekk inti trid li jkollok il-qalb pura tal-mulej, trid tilbes lingwanti. U lingwanti mhux naturali, naturalment qed nitkellem metafora. X'inhu huma lingwanti li rridu nilbsu biex inqaxxru l-bajtra tax-xewk u ma nitnigżux? Il-mulej ureni li lingwanti li għandna nilbsu huma il-preservazzjoni tal-qalb pura tagħna. Jekk hija pura l-lum, kun żgur illi ma tiġġarrafx, kun żgur li ma tikkorrompijiex, għax ħafna huma dawk li bdew tajjeb u spiċċaw ħażin. U għatlu mulej, kif tippreserva? Għalli binti, inti inti tagħti tiekol lil uliedek. U meta hemm xi ħaġa li forsi jkollok ħafna minnhom biex ma tarmihomx, tajt ħanitfaħħom fil-freezer. Ħalli l-mument li nkun nixtieq waħda minna jew hekk noħroġhom bil-mod il-mod. U l-freezer x'tagħmel normalment? Il-kontaminazzjoni tal-frotta, tal-ikel u x'inhu, il-germs ma jibqgħux iżjed hemm għax fil-friża b'dik it-temperatura inti tkun qtilthom. U jekk aħna bl-istess mod nippreservaw il-qalb tagħna f'post li huwa bħal friża, il-qalb tagħna tibqa' pura. Watlu fejn għall-friża mulej? Għalli l-friża huwa fejn qegħdin bħalissa. Dak il-ħin intimu li għandu jkollna kuljum mal-mulej. F'dawk l-oljiet, jew forsi jekk inti ma tixtieq titlef l-oli fil-kamra ta' ġewwanet. Li m'għandekx tagħmilha biss darbtejn jew 3 f'ġimgħa, imma għandek tagħmilha kuljum bħalma nieklu kuljum. Għax jekk inti tagħmel ġurnata 2-3 li ma tikolx, kif se tħossok? Ħażin. U hekk ukoll bl-istess mod li jekk aħna Kristjani veru, jekk aħna rridu jkollna t-trasparenza tal-qalb tal-Ispirtu talla, jekk aħna rridu jkollna l-qalb pura, ma tistgħux tiġu tgħiduli għax għandi xogħol, għax ma nistax. Għax il-mulej jurina li għalkemm ix-xogħol fih innifsu mhuwiex ħażin, imma ħafna xogħol jista' jbedek mill-ikbar biċċa xogħol li l-mulej għandu għalik. Li hija that you lay your life totally for him, kif għamel mbagħad Pietru meta għaraf u kellu ndiema u ddispjaċih meta qallhom ma jarafux. Iddispjaċih meta kien fuq is-salib u ddispjaċih meta kien mejjed f'dawk it-3 ijiem Ġesu Kristu li għamillu hekk. U tant kellu ndiema tal-qalb li l-mulej fil-ħnina tiegħu ħafirlu. U hemmhekk kien il-mument li rrealizza għaliex Ġesu Kristu saqsih 3 darbiet. X'mun Pietru? Int ħobbni? Għaliex l-imħabba li rrispondih Pietru lil Ġesu ma kienx l-imħabba pura talla, imma kienet l-imħabba tal-bniedem bil-feelings, estorge jgħidulu l-affezzjoni u anka bil-fileo jgħidulu. Jiġifieri l-imħabba ta' ħabib. Għax Pietru kien ħares lejn Ġesu bħala ħabib tiegħu. U ħabib normalment meta jgħidlek tħobbni, inti tgħidlu da żgur li nħobbok. Immaġina jsaqsik 3 darbiet kemm inti tħossok ħażin jekk kienet ngħidlek int ħabib tiegħek. Il-mulej jgħidilna ma' l-ebda ħabib bniedem li tista' tibbaża fuq 100% għax kull bniedem jista' jitradik u għalhekk jgħidlek tibbaża fuq biss. U biex tibbaża fuq Alla biss il-purità tal-qalb bit-trasparenza taf kif trid tkun. Li fit-trasparenza hemm l-imħabba agape. Mhix fileo, mhix estorgel, l-imħabba agape li hija l-imħabba talla bħal tas-salib. L-imħabba talla fejn inti titlaq kollox u tobdih. L-imħabba talla fejn ma kellux aptit illi jmur fuq is-salib biex jobdi l-mulej għalik, ħajjidħol għalik ħalli tara l-ġenna, imma għamilha b'ubdjenza, mhux bil-feelings. U dik hija tip ta' agape li aħna jrid ikollna mal-mulej. Jekk il-mulej jgħidilna biex nagħmlu xi ħaġa li ma tantx iddoqilna għal widnejna, nagħmluha mhux bil-feelings, imma b'ubdjenza. U għalhekk ammirajt ħafna lil dawk 3-4 ma nafx kemm kienu, aħwa tagħna żgur, naħseb rajtuhom riċentement l-aħwa. Żgħażagħ, tfal, kienu taħt il-15-il sena.
li kien hemm il-Musulmani u qalulhom biex jiġħdu l-Ġesu u jsiru Musulmani bħalhom. U dawn l-aħwa tagħna tfal ta' taħt 15-il sena ma ċaħdux il-Ġesu. Għax ħajjithom kienet bil-purità tal-qalb u trasparenza tal-Alla. U tant kienu jarfuh u jħobbuh li kienu jippreferu immutu fiċ-ċokon ta' ħajjithom għal Kristu għax kienu jafu x'hemm lest għalihom milli jiġħduh. Għax kienu jafu l-konsegwenzi kbar li hemm għal ħajjithom jekk jixħdu l-mulej. U hemmhekk jekk intom rajtu fil-Facebook, qatluhom, qatawlhom rashom kollha kemm huma. Tfal żgħażagħ taħt 18 sena, taħt il-15 sena. U l-mulej qed jgħidlek illum fl-aħħar biex nikkonkludi. Int lest li jaqtawlek rasek għalija. Inti lest li tmut għalija. Ftit ilu kont qed nisma' profeta saħdu li kien qiegħed jgħid ħajkun f'dawn l-aħħar żminijiet ħajkun hemm konferenza for martyrdom. Ħajkun hemm konferenza għal martri. Għax fl-aħħar ta' żminijiet li qegħdin bħalissa fihom huma żminijiet koroħ għall-Kristjani. Huma żminijiet illi ovvjament aħna nistgħu niġu persegwitati ħafna. To a level li anka nistgħu immutu u għall-Kristu. U għalhekk il-mulet jgħidilna dik hija l-livell ta' preparazzjoni illi rridkom tagħmlu, mhux sempliċiment li tattendu l-Knisja, imma tarblu qalbkom. Tarak m'għandkomx verament trasparenza. Taraw qalbkom kiex pura, x'jekk mhijiex pura antikom ċans li intom tindmu, u mbagħad wara tkunu lesti mentalment biex tmutu għalija. Bħalma kien lest Pietru meta mbagħad nidem verament. U l-kelma tal-la turina li mexa wara Kristu sal-aħħar u anka miet għal Kristu. U l-lum qiegħed fil-glorja tal-ġenna. Għalhekk jekk inti l-lum bħal Pietru, jekk inti persuna li ċħattu l-mulej, jekk inti persuna li mhux l-ewwel darba fil-ħajja tiegħek għadt li int Kristjan imma taf li aġixxejt ta' ipokrita bil-maskri, wasal iż-żmien li nneħħuhom dawk il-maskri spiritwali u mhux naturali kif għattilkom qabel ma jmux iġibu li dik il-biċċa biss fuq il-gazzetta għax ma tafx kif iddawruha. Wasal iż-żmien l-aħwa li nneħħu dawk il-maskri tagħna spiritwali u nkunu trasparenti quddiem il-mulej. U b'dak il-mod aħna nkunu nafu u nkunu tallimna għax l-Ispiritu Santu għallimna kif verament ikonna il-purità tal-qalb, kif verament nistgħu ngħaddu minn dak in-nar li aħna kantajna flimkien mingħajr ma ninħarqu. Għax in-nar tal-Ispiritu Talla huwa iżjed qawwi minn nar naturali tal-bniedem. Lesti li nagħmlu din indiema verament pura. U qabel ma nagħmlu din indiema pura, illum qed nara li għandna persuna ġdida. Jien ovvjament ma nafekx. U ma kontx naf li se tiġi hawnhekk inti għax ma nafekx. Però waqt li kont qiegħda fl-Erin, waqt li kont qiegħda fl-Oli tal-Hills, il-mulej ħassejtu jgħidli fl-ispirtu tiegħi. Se jkun hemm il-ġodda. Se jkun hemm persuna ġdida. Se jkun hemm xi ħadd li alla volja qed tisimak l-ewwel darba, imma hija miftuħa għall-ispirtu tiegħi. Ħatifmek. U naf li inti fimtni. Skużani qed nagħmlek on the spot. Imma l-mulej tant iħobbok li jurini minn qabel li jekk kint verament tagħti ħajtek il-Ġesu llum. Min issa l-qudiem m'għandekx għalfejn tikkonfondi fuq il-qalb tiegħek kif inhi, fuq id-nubiet tiegħek li għamilt fil-passat. Għax il-mulej fetaħlek il-bieb tal-ġenna jekk inti llum taċċettaħ bħala sidek. U għalhekk mhux lilek biss imma nistieden ukoll il dawk li qed jarawna forsi għall-ewwel darba jew mhux għall-ewwel darba li jgħidu qabel ma nagħmlu l-indiema pura Knisja. Li jgħidu għall-ewwel darba din it-talba li nsejħula t-talba tas-salvazzjoni. Il-kelma Talla tgħidilna li jekk aħna fomna naċċettaw il-Ġesu Kristu bħala binalla l-ħajju bħala sit tagħna fejn aħna nobduh, tagħna hija s-salvazzjoni. U l-purità tal-qalb u tidu tajduha bil-fom. U għalhekk nistidinkom min jixtieq iġeddida wkoll min qed jarana anke mill-Knisja u inti oħt illi jekk inti tixtieq għax dawn l-affarijiet mhumiex biss forza, imma naf li inti tixtieq tajdu warajja u tajt warajja dan il-kliem. Mulej Ġesu, ġedduha flimkien. Ħan nissapportjaw il-diloħt. Mulej Ġesu, jiena nemmen fik bħala binalla l-ħaj. Jiena nemmen li dik il-passjoni ħarxa tiegħek inti għamilta għalija personali
biex int turini is-salvazzjoni. Mulej Ġesu, min issa l-qudiem, irrid impoġġik sidi u s-salvatur tiegħi. Irrid impoġġik sidi għax nixtieq nobdik. Mulej Ġesu, tini l-grazzja li nobdik f'kollox. Tini l-grazzja li kolli l-purità tal-qalb tiegħek. Tini l-grazzja mulej Ġesu li naħfer il-dawk li weġġawni. Tini l-grazzja mulej Ġesu li nagħmel kif għadt int fuq is-salib aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. U nirringrazzjak mulej Ġesu ta' din l-opportunità li tajtni ta' indima pura biex jiena nkun nista' nara wiċċek. Mhux b'emili imma b'dak li għamilt int u ngawdik għal dejjem ta' dejjem għax inti għattinna li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semat dak li prepara il-mulej għal dawk kollha li huma trasparenti fl-ispirtu talla u li għandhom il-qalb pura tal-mulej. Amen? Alleluja. Grazzi YouTube viewers tal-li rajtuna l-lum. U laħwa nitlobkom tamlu li dik id-diska li xtaqt li niprepara likom. Illum ma bdejċ lebda diska, għax xtaqt li naddi l-ħin fil-kelma, fil-fattat nara li huwa ġa id-9:15. Imma ekk inħoss l-ispirtu tiegħi li id-diska